Saret mixja kommemorattiva fl-Imtarfa biex jiġi ċelebrat il-Jum Internazzjonali għal persuni b'diżabilità fit-3 ta' Diċembru li ġej. Għal din il-mixja kien hemm preżenti l-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia. Din l-inizjattiva ndalan li tqajjem kuxjenza dwar id-drittijiet u l-inklużjoni tal-persuni b'diżabilità fil-komunità tagħna filwaqt li tiftaħ ġimgħa ta' attivitajiet ippreparati mill-Ministeru u l-entitajiet tiegħu immirati biex iqajmu kuxjenza dwar l-inklużjoni f'pajjiżna. Se jkun imniedi rapport tal-att dwar l-opportunitajiet indaqs li inkludi il-menti li rċiviet is-sezzjoni tal-investigazzjonijiet tas-CRPD minn persuni b'diżabilità li jħossuhom diskriminati fuq il-bażi tad-diżabilità tagħhom. Se jittelgħu żewġ konferenzi nazzjonali kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Dwar dan ikkummentat il-Ministru Farrugia. Din il-mixja kienet waħda simbolika imma li tibgħat messaġġ b'saħħtu favur l-inklużjoni u kif dan il-pajjiż jista' jkun wieħed aktar inklusiv. Persuni b'diżabilità li jattendu fi diversi ċentri ta' matul il-jum fl-Imtarfa kienu magħna għal din il-mixja li timmarka il-bidu tal-ġimgħa ta' Disability Week. Il-ġimgħa li matula ser ikun hemm diversi attivitajiet li jfakru l-jum dinji brabta ma' diżabilità imma wkoll il-passi u l-pjani li għandha Malta biex tkompli tagħmel aktar riformi f'dan is-settur.